Ftit inqas minn satejn qabel id-dimostrazzjoni fil-Belt, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia ħabbar li ma kienx se jattendi. Skont Delia huwa għażel li ma jattendix għaliex ma rridx li jkun kawża ta' kontroversja. Madankollu, ftit tal-minuti wara l-ħareġ din l-istqarrija, fuq il-Malta Today tħabbar li Delia rrealizza li bosta mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ma ħassuhomx komdi jidhru miegħu u minflok għażlu li jagħmlu arranġamenti oħra. Il-Malta Today sostniet li kellhom fil-possess tagħhom sensiela ta' messaġġi elettroniċi bejn il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fejn f'dawn der ċar li numru sostanzjali ta' deputati ma ċċettawx li ltaqgħu mal-kap tagħhom. Dan minħabba li f'dawn l-aħħar xhur Delia kien kritiku kbir ta' Caruana Galizia fejn saħansitra f'diskors isteriku li kellu fil-kampanja tal-kap sejħilha biċċa blogger. Fil-ftit xhur li ilu fix-xena politika Maltija, Adrian Delia fetaħ numru ta' libelli fil-konfront ta' Caruana Galizia, libelli li jekk kif tħabbret il-mewt tagħha ġew irtirati mal-ewwel u bekk tibqa' mistura l-verità dwar l-allegazzjonijiet tagħha kontrih. Intant, ftit wara l-isqarrija ta' Delia, pronta kienet id-deputat nazzjonalista Marlin Farrugia li tenniet is-sejħa biex Delia jirreżenja mill-pożizzjoni tiegħu. Dan hekk kif skonti qed jagħmel ħsara kbira kemm lill-partit kif ukoll lil pajjiżna.